Inselmulkom u nilqawkom għal programmi ieħor xi Qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Meinrad Calleja. Meinrad għandu baċċellerat fl-Għarbi u s-Soċjoloġija u masters fl-istudji tal-letteratura Għarbija. U għandu diversi kotba fuq ismu, fosthom uħud fuq temi soċjoloġiċi bħal Aspects of Racism in Malta u oħrajn fuq temi filosofiċi bħal The Philosophy of Desert Metaphors u aktar riċentement The Battle Roar of Silence. U għadan l-ħaret jaħdem fuq żewġ kotba, ktib dwar Malta u ieħor dwar is-sesswalità. Allura Meinrad, xi qrajt dan l-aħħar? Qrajt dan l-aħħar żewġ kotba ta' Pushkin, kont qrajthom qabel ma ġejt qrajthom, The Queen of Spades and Other Stories u Eugene Onegin ta' Pushkin. It-tnejn għaġbuni ħafna bħala kotba. Eugene Onegin l-istorja kombinazzjoni ta' fetwa l-ħajja ta' Pushkin innifsu għax u kien miet f'duell u l-karattru prinċipali f'dak l-istorja jmut f'duell ukoll. U talim ta' din l-istorja li bażikament hija storja ta' mħabba u taħwit u hekk. Hija l-konvenzjonijiet li bihom ngħixu aħna u nintrabtu konvenzjonijiet bejnietna b'ordni normattivi u ordnijiet oħra li nikkodifikaw bħala liġijiet kif għandna nġibu ruħna, eċetera, eċetera, f'ċertu istanti tal-ħajja. U rabta ta' daw il-konvenzjonijiet kultant tkun tissofokana mingħajr ma nindunaw u di waħda mill-problemi li Eugene Onegin jippermetti l-wieħed jinduna biha fil-ħajja soċjali. Il-kotba ta' Pushkin huma kollha personalment narhom jirrifletti anke l-karattru tiegħu personali. Il-fatt li Eugene Onegin miet f'duell, ovvjament Pushkin ma kienx jaf dik li ħajmut f'duell ukoll, imma ironikament miet f'duell ukoll. Allura naħseb hija tema importanti li nifhmu anke l-soċjetà kif kienu jgħixu fl-antiku kif evolvejna l-ordni normattiva tagħna. Tidin xi dwar l-istorja? L-istorja hija Eugene Onegin ikun sinjur, jiret dar St. Petersburg fil-kampanja joħroġ minn hekk, jiġi jintaqa' ma' persuna jkun Lenski ħabib tiegħu li jintroduċih ma' ġiex tfajliet, waħda minnhom tkun it-tfajla tiegħu ta' Tanja u oħra Olga. Waħda minnhom l-oħra li mhux ma kienx it-tfajla ta' Lenski issir tħobbu lil Eugene Onegin, tiġi warajh, tiktib l-wittra, ma jkollux l-ebda interess fiha u jgħidilha ċaruton tiġifieri m'għandux interess fiha u fl-aħħar mill-aħħar jipprova jittanta l-tfajla ta' ħabib tiegħu. Ħabib tiegħu jieħu għalih u jiċċallenġaħ il-duell u d-duell iġib miegħu ċertu konvenzjonijiet u ċertu forom u ċertu liġijiet kif ta' protokoll kif għandu wieħed jiġi pruvu sakemm jiżir id-duell. U mill-istudji ma rnexxewx ta' studji li saru fuq dal-ktieb ma sarux sew kif suppost u jispiċċa jmut Eugene Onegin, mhux Eugene Onegin, Lenski jmut, Eugene Onegin joqtlu. Mbagħad jagħmel perjodu Eugene Onegin waħdu jidur id-dinja jerġa' jiġi lura u jsir jaf li l-oħra, it-tfajla l-oħra għadha free u ħadd iżżewweġ wieħed żewġet wieħed xi insomma. U l-istorja ta' mħabba, imħabba hija tema prinċipali f'dal-ktieb. U naħseb li bħala Russu u t-letteratura Russa tħobb titratta ħafna l-emozzjonijiet tal-bniedem, taċċetta l-bniedem fl-umanità tiegħu, mhux taċċetta l-bniedem idea li mingħajr dawn ir-restrizzjonijiet. Fimtu naħseb dan waħda mill-aspetti interessanti ta' Eugene Onegin. X'kien l-aktar aspett li laqtek f'dawn il-kotba? Pushkin jolqotni ħafna għax jirnexxielu f'kull karattru b'mod sempliċi u lingwaġġ sempliċi ħafna jikkrea karattru kumpless bid-dimensjonijiet kollha umani, ġifieri bil-liabilities, bil-assets, bil-problemi, bil-virtujiet, kull aspett tal-umanità joħroġha b'mod koerenti ħafna u koerenti. U l-konvenzjonijiet soċjali li semmejt, kif jolqtu lilek b'mod personali għalfejn oġbuk f'dan il-kotba? Joġbuni għaliex naħseb aħna kollha marbutin mingħajr ma naf konvenzjonijiet li mhumiex daqshekk ovvji li huma konvenzjonijiet. Kif inġibu ruħna, x'tip ta' lbies, x'tip ta' ħajja, kif tikkorrispondi ma' ħaddieħor, eċetera, eċetera. Jien naħseb jaffettwa kull individwu fid-dinja. Ekku. Grazzi ħafna Meinrad tal-li ġejt. Aħna ringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u nistennukom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw imqar nitfa' kuljum.